Meta Vestru kellu iħalli d-dwejra u jmur l-isptar, sobbieħ u sellem lill-ħamiem għall-aħħar darba. Iżda l-akbar problema kienet Fefu. Il-ħbieb veri jgħixu flimkien fis-sijat iż-sbieħ u jeħtieġu lil xulxin wisq aktar fis-sijat il-koroħ. Sarra ftit ħwejjeġ, ħamja u l-ftit flus li kien ġemma bil-għaqal wara li kien ikun xtara l-ikel tal-ħamiem u telaq lejn id-dar tax-xjuħ. Fefu qabet it-triq miegħu wkoll. Is-soru, dritta u bleħen ta' dixxiplina, femitu mill-ewwel li l-kelb ma setax jirfes mill-adba tal-isptar il-ġewwa. Għalxejn Vestru ta' 1000 prova ta' ħbiberija qawwija ta' bejniethom u għalxejn fakkara li ma kellu lil ħadd ħliefu. Li ħadd, Sinjura, ma jiġi jarani, familja m'għandix. Jekk jogħġbok ittellifniex żmien, hawn mhux post il-klieb. Ix-xjuħ mistrieħu ndafa jridu u mhux imbieħ u mart żejjed, widbitu s-soru. Ibqa' fuq kliemi, Sinjura, Fefu la jimbaħ, miskin u lanqas idejjaq lil ħadd. Jisma' minni f'kull ma ngħidlu, għax trabba miegħi, qisna aħwa. Is-sokta kważi bid-dmuħ f'għajnejh Vestru. Biex jikkonvinċiha, ħabat se jagħti xi ordnijiet lill-kelb biex il-mara tara jistess li kliemu kien kollu minnu. Is-soru tenniet bleħen ftit aktar imadda bil-kliem ta' qabel. Ħadet nota tal-partikolaritajiet ta' Vestru u waqgħet sejra. Il-każ suppost kien magħluq. Nofsija wara fil-krutur taħdejn il-bieb ta' barra kien hemm iż-żewġ tiħbieb. Ir-raġel jistrieħ fuq siġġu tal-qasab li sar warajh u jarrex lawnu lejn luċuħ strambi imqita li kien hemm fl-inkwatri kbar imdendlin kull wieħed ftit piedi bogħod mill-ieħor. Il-kelb intilef ixammem u jara r-riflessi jilmaw fuq il-madumi leq. Kien għadu qatt ma mexa fuq art nadifa bħal dik. Il-qija tad-dwejra ma kienitx hekk sewwa sew. Irridu jifirduna Fef, ma jridunix aktar flimkien. Fefu ma jafux kemm aħna ħbieb kbar. Beda jewden huwa jħares lejn l-annimal li kien għadu jxammem ftit pass il-bogħod. Il-kelb meta jfettillu kien jolli ftit rasu u jħares lejn sidu. Għajnejh kienu jkellmuh u hu kien jifhem kollox sal-inqas sillaba. Vestru warra fi qatta wkoll il-ħajja tal-isptar. Kien irnexxielu jaqla l-permess li joħroġ kuljum jagħmel passejn ma' Fefu fit-trejqa ta' quddiem il-post. U l-ħbiberija ta' qabel ma mititx. Huma u jimxu kienu jitkellmu l-lingwa tagħhom sakemm ix-xwejjaħ jintasa' fuq bank u jħares lejn ħabibu fit-tul. Id-demat kienu jaqgħu minn għajnejh biskossi, waħda wara l-oħra. U ż-żewġ kmajriet, il-ħamiem tal-misraħ, il-qamħ, il-qaraboċ, id-dinja qadima b'kull ma fiha kienet terġa' tieħu sura madwaru. Meta kien isir il-ħin biex jerġa' jidħol, ix-xwejjaħ kien jieqaf ikellmu mill-ġdid u jwidbu bil-ħlewwa b'seba' u l-werrej mxengel lejn l-art. Qis li tibqa' hawn. Attent mill-karozzi, tidbieċ, u għada nerġa' nsibek hawn. Fefu kien jibqa' jħares, par għajnejn miftuħin beraħ biex ma jitilfu xejn li xejn, donnu jrid jistaqsih għala din il-firda kollha wara snin sħaħ ta' fedeltà. U għawdiħ li ċeklem, Vestru kien iserraħ rasu li għall-inqas Fefu ma kienx se jiċċaqlaq minn fuq il-qadba. Is-soru ġieli ratu mixħud fuq it-tarġa jistenna u ġieli jgħid miegħu. Etlaq lem, ja ikraħ. Iżda Fefu qatt ma fehem din il-lingwa u qatt ma ħalih u baqa' jistenna il-ħin tas-soltu kif kien miftiem. Meta Vestru għamel 4 tiem ma joħroġ, Fefu ipprova jidħol ġewwa. Iżda l-ħna goffi u qawwija qalulu kexxi l-barra ja kelb.
u riġlejn kbar ġrew għal fuqu biex juruħ li ma kienx mill-qoħ. U fefu kien jerġa' jsib il-qagħda tiegħu il-bot mill-ilħna u minn ir-riġlejn. Vestru bla ma kien miftiem miet fil-5 jum. Fiskiet qisu ħamiema minn dawk li kien jitma'. Sabitu kiesaħ is-soru u bkietu għaliex ftakret meta talaba tħallih iraqqad ħdejh lill-ħabib tiegħu. U reġgħet qaltlu le. Hekk kienet l-ordni u kienet taf li t-tmiem kien riesaq u kienet taf li l-ħbieb iridu jisellmu lil xulxin qabel jinfirdu għal dejjem. U għaw ħiereġ it-tebut mill-bib tal-isptar, fefu kien għadu mitluq jitgħażżen jistenna bħal qabel, għax Vestru donnu nsieħ u nesa l-ftehima ta' raġel kien is-6 jum. U 6 jiem huma twal wisq għal min iħobb. Meta l-karru telaq u reġgħet waqt il-ħemda fit-trejqa ta' quddiem l-isptar, u meta anki l-qniepen tal-kappella waqfu jdoqqu, is-soru sabet lilha nnifisha weħda ma' fefu fil-bib. Sejħitlu ġewwa u resaq lejha jferfer dembu, għajnejh iżebġu fuqha. Din l-istess waħda, forsi qal bejnu bejn ruħu, daħlet qajla fil-kurutur, wiċċa dejjem lejn il-kelb u baqgħet tistiednu jimxi magħha. Fefu ferħan se jtir b'qawwa speċjali f'ġismu kollu, ħaffef il-pass u malli ra li ħadd ma kien hemm biex jgħajjat miegħu jew igerxu, telaq jiġri bil-ħeffa l-hawn lilin ixammem u jfittex sala wara l-oħra. Is-soru bajnejha jdemma u baxxit rasa u ħarġet il-maktur. Iju sejra reġgħet iltaqat mal-kelb għaddej jiġri, iżda ma kellmitux. Ma sibtux, qaltlu bla ma semaħħa bil-maktur kobba mxarrab quddiem ħalqa. Il-ħamim tal-belt kien hemm bħas-soltu. Il-kol ferħana jduru jnaqru wissa jittajru wissa jirġgħu jinżlu fl-art. Li ċkien ħsieb ta' Vestru. Fir-rokna tal-misraħ fuq wieħed mill-bankijiet antiki kien hemm żewġ tiħbieb xjuħ iħarsu lejn it-tjur u jirrakkuntaw li modi tal-ħabib tagħhom.